Għas-segretarju parlamentari responsabbli mill-anzjanità attiva, Anthony Agius De Celis, iċċaqliq ta' madwar 120 anzjan u anzjana mill-isptar Monte Carmeli għal residenza privata f'Taslima qed isir fl-interess ta' saħħet l-anzjani stess. U dan minkejja li uħud mill-anzjani mill-quta ibatu mill-kundizzjoni ta' dimensja u għalhekk jaf ikollhom riperkussjonijiet fit-terapija li jkunu għaddejjin minnhom. Iżda s-segretarju parlamentari Agius De Celis dan kollu qed isir fl-interess ta' saħħithom. Hekk wieġeb għal mistoqsija ta' Net News meta mistoqsi fit-tmiem attività fir-residenza San Vincenz de Paul. L-anzjani jistgħu jserħu rashom illi aħna maħniex nqidhom fil-periklu għal saħħithom jew għal ħajjithom. Kien il-kellim tal-oppożizzjoni għas-saħħa mentali u l-kura fil-komunità Mario Gallia li waqt il-programm Net Live saħaq li dan iċ-ċaqliq sar mingħajr l-ebda komunikazzjoni ma' residenti, rabatom jew il-konsulenti responsabbli minnhom. Iżda dan il-fatt kien miċħud mis-segretarju parlamentari li qal li saru laqat meħtieġa. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-oppożizzjoni Mario Gallia kien innota l-fatt li bl-azzjoni tiegħu il-gvern se jċaqla anzjani li ilhom fl-ambjent tagħhom għal dawn l-aħħar 10 snin u kwota studji akademiċi li juru li rilokazzjoni sforzata ta' anzjani joħloq fihom stat ta' konfużjoni b'mod partikolari dawk li jbatu mid-dimensja. Fatt ipprovat li daw jimirdu iktar, pereżempju, jekk ikunu għadhom jimxu għax l-ambjent ma jafuhx jistaw jaqaw iktar, jiġu confused, għalix biddiltilhom l-ambjent, fajtom f'ambjent ma jafuħx, ma nurses ġodda, ma carers ġodda, ma staff ġdid. Mario Gallia talab ukoll l-intervent tal-Kummissarju għall-Anzjani u tal-Ombudsman għas-Saħħa biex jinvestigaw din id-deċiżjoni għal ġid tal-anzjani mill-quta.